Il-GRTU laqgħet b'sodisfazzjon proposti mħabbra mill-Partit Laburista għas-settur tan-negozju. Il-kap eżekuttiv tal-istess union, Abigail Mamo, irrimarkat li l-bidla fit-threshold biex negozji żgħar jikkwalifikaw għal eżenzjoni tat-taxxa se tistimola aktar lin-negozji. Il-GRTU meta jidħol inċentivi fit-taxxa li jidħlu b'mod fair, ovvjament taqbel. Meta inti qed tgħid li threshold ħatola jiġifieri inqas negozji ħajjeħlu taxxa u allura iktar ħajjiżdied il-flus f'idejn u flus biex in-negozji stess ikunu jistgħu jinvestu, jimpjegaw u jagħmlu xogħol ta' negozju li ovvjament huma jkollhom bżonn il-fondi għalihom. Proposta oħra mill-qwa mill-GRTU hija dik li permezz tagħha Gvern Laburista ġdid se jaġġorna l-liġi tal-kera bil-ħsieb illi tingħata iktar saħħa legali lill-inkwilini illi joperaw il-ħanut. Mamo spjegat kif fl-2008 kienet saret riforma fil-liġi, iżda l-GRTU ilha minn dakinhar tilmenta dwarha. Dan sfortunatament kif kien ġiet il-liġi wara 20 sena kien ħajjispiċċa barra mingħajr l-ebda tip ta' idea jew inkella kumpens ta' dak iż-żmien kollu li kien ilu jopera u issa kif qegħdin naħsbu aħna li ħadd inbidel din li l-goodwill, dak li ngħidulu goodwill li inti tkun krejajt l-isem tiegħek, inti tkun investejt fil-post tal-ammont ta' żmien, jiġi rikonoxxut. Dawn huma tnejn mid-diversi proposti li saru u li diġà bdew iħallu effett pożittiv.